Rieħa ta' ħruq. L-ewwel aqra l-ħsejjes, imbagħad għid il-kelma sħiħa. Fl-aħħar tisma' ir-risposta t-tajba mingħand l-għalliema. Kien. Xamm. Ross. Tfew. Chips. Tard. Wisq. Grezz. Dawn. Ftit. Issa se taqra l-kelma f'sillabi u wara tgħidha sħiħa. Fl-aħħar ser tisma' r-risposta mingħand l-għalliema. Ratu. Foga. Rota. Beża. Rieħa. Ġera. Ilma. Ejja. Iżda. Rita. Anzi. Ġara. Tefa. Damu.